Intu kif tħalt f'Xarabank? Għax inħobb nider. Mela, minuta. Tajba di. Fil-fatt kont diġà kważi ħanitħol, għasisu realizzajt qed di mhix il-motivazzjoni tajba u ma nħallx. Dal-pajjiż huwa fenomenu. Dal-pajjiż huwa żball. Mhux suppost eżista dal-pajjiż. Ktara l-gżejjer l-oħra ma nafx kemm il-mid gżira. Jgħidu li nqata minn masqalija wkoll. Ukoll, imma tanta l-ebda blata oħra bħalna fil-Mediterran mi pajjiż. Taqbel mal-ħaddiema barranin. Iva, il-mod kif saret ma naqbilx magħha. Ġin naqbel jitlu l-ħaddiema barranin, però aħna l-ħaddiema barranin trattajnihom biss ta' ħaddiema. Fil-miliet, fil-ġimgħa tal-miliet tħalt fil-blokk u sibti wieħed minn neighbors tiegħi. Mal-art, mhux Malti, mal-art kien għadu kif ġej l-parti tax-xogħol u jisu passed out mal-art. Siker sew. Inkwetajt, għaskon naf jekk joqgħodx fil-blokka tiegħi, ma konx naf jekk hux neighbor li għandi ngħin għax nawaslu sad-dar. U jew aqas biss kont naf jekk hux ħadd li daħlilna fil-blokka u mbagħad spiċċa qisu hemmhekk. Inti tieħu peċek xagħti jgħidlek lil mill-Furjana. Għagħet tallam il-bet. Għalek Għalek l-istess, spiegħajta tajjeb.